Il-Grupp Parlamentari Laburista qabel li jkun hemm bidla fil-ħin li fih jiltaqa' l-Parlament. Fil-fatt qed ikun propost li l-Parlament jibda jiltaqa' bejn l-4 u s-7 u nofs ta' filgħaxija, minflok bejn is-6 u d-9 u nofs. Din hija waħda mill-bidliet proposti fil-mod kif jaħdem il-Parlament, mod li jagħmel iktar sens għad-dinja tal-lum, anke biex jinħoloq bilanċ għal dawk li għandhom familja. Però, jgħid il-wip tal-Grupp Parlamentari Laburista Byron Camilleri hemm iktar minn hekk. Anke sabiex ikunu nistgħu nattendu kemm attivitajiet li jkun hemm fid-distrett, il-kuntatt tagħna mal-kostitwenza u għaldaqstant ser jgħinna sabiex aħna ikonna aktar kuntatt mal-kostitwenza tagħna. Il-bidla tagħmel sens għal kull min imiss mal-ħidma parlamentari. Ħinijiet aktar razzjonali, ħinijiet anke aktar komdi mhux biss għall-membri, iżda komdi għall-istaff tal-Parlament, komdi wkoll għal dawk il-persuni, dawk l-esperti jridu jattendu s-sessjonijiet tal-Parlament u kull min isegwi il-Parlament fosthom anke intom. Okkażjonijiet straordinarji mbagħad għandhom iżommu l-ħinijiet li drajna bihom sal-lum il-ġurnata, anke biex il-pubbliku jsegwi b'mod tajjeb. Ngħidu l-budget pereżempju bħal risposta għall-budget tal-kap tal-Oppożizzjoni fuq imbagħad risposta anke tal-Prim Ministru u fejn anke jista' jkun hemm qbil anke bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra li jkun hemm xi tibdili f'dawn il-ħinijiet. Fil-waqt li issa jkun mistenni li l-Partit Nazzjonalista jgħid tiegħu dwar dak propost, f'din il-leġislatura din mhux ser tkun l-unika bidla fil-mod li bih jiffunzjona l-Parlament. Il-Partit Laburista, l-Gvern, għandu pjanijiet għal-Parlament sabiex finalment jibda jirrifletti soċjetà moderna, demokrazija moderna tal-mod kif jiffunzjona il-Parlament. Sfortunatament, anke l-standing orders tal-Parlament għadhom mhux emendati, mhux mibdula għal diversi snin u għaldaqstant ma jirriflettux il-mod il-ġdid kif jaħdem il-Parlament. Bekk wara li ngħata l-awtonomija fl-aħħar leġislatura, il-Parlament jibqa' jaġġorna kif jixraq l-istituzzjoni li fost l-iktar importanti fil-pajjiż.